Bħalissa d il-preparamenti biex nar il-ġemat 18 -ta novembru tiftaħ il-konferenza ġenerali tal-partijt laburista li tala l-għada 7 19 novembru. F'dawk il-jumejn se s l-elezzjoni li fija delegati laburisti se jivvutaw għal ħatra ta' 12 il-membru ordinarju fl-ezekutif nazjonali. Daw kolla reġistrati u għal-ġibli biex jivvutaw u um mamħedġin jamlu dan fi ċentru nazjonali laburista fil hamrun u fi ċentru laburista il-rabataw Intant il-lum għal eti reġistrazzjoni għal minu eleġibli biex jivvota fil-votazzjoni bikrija li se ssirna l li ġej fil-11 ta' novembru. Dawn jinkludu li fil ta' novembru se jkunu sefrin jew rikoverati fi sbtar One News kellemma Sara Vella iċerpersin tal-Kommissjoni elettorali tal, tal partit Laburista.

u jġib miegħu l-karta ta' identità jew kellha mezz ta' identifikazzjoni uffiċjali. Il-Konferenza Ġenerali se il-qofol tagħha nhar sibt ta' Novembru bid-diskors tal-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Roberta Bela.